Ebner Aquilina żagħżugħ 20 sena miż-Żejtun inżamm taħt arrest wara li tresaq l-qorti kmieni il-ħamis filgħaxija akkużat fost oħrajn bl-istupru u l-omiċidju ta' tfajla ta' 29 sena Paulina Demska. Quddiem il-maġistrati Farrugia Aquilina kien akkużat bil-qtil tal-Pollakka li nstabet bla ħajja fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima fit-2 ta' Jannar fis-sija bikrin ta' filgħodu. Wa kien akkużat ukoll bi stupru vjolenti li żamm il-vittma kontra l-volontà tagħha li kisser il-paċi pubblika u li huwa riċediv. Fil-waqt li ċaħat l-akkużi miġjuba kontri id-diviża ma talbetx għal ħilsim mill-arrest, madankollu talbet sabiex l-akkużat jinżamm fl-Isptar Monte Carmeli. Prosekuzzjoni proponiet li l-ewwel ikun eżaminat mit-tabib tal-ħabs imbagħad jiddeċiedi d-direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin jekk jinżammx il-ħabs jew jitteħħiġ l-isptar li ma' suġġeriment intlaqa mill-maġistrat. L-Aquilina der l-avukat Mario Mifsud fil-waqt li għal-prosekuzzjoni der is-Superintendent Keith Arno flimkien mal-Ispettur Jonathan Ransley u l-Ispettur Sean Pony fil-waqt li Deputat Avukat Ġenerali Filip Gallia Farrugia mexxa it-tim ta' avukati mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-Avukat Stefano Filletti jirrappreżenta l-familja tal-vittma. Min wieħed jinnota li Aquilina ġie rilaxxat mill-Isptar Monte Carmeli tul il-jum tal-erba' wara illi kien ilu miżmum taħt osservazzjoni mit-3 ta' Jannar, jum wara li ġie arrestat fil-Knisja tal-Balluta ftit metri bogħod minn fejn seħħ id-delitt. Tant aktar kmieni f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija, Deputat Kummissarju tal-Korp Ramon Merċiqa spjega li wara li seħħ il-każ żdiedet il-preżenza tal-Pulizija fil-lokalità ta' Taslima fil-waqt li qed iżommu kuntatt aktar mill-qrib mal-komunità li tinsab fil-qrib. Ta' fil-waqt li l-kellim għall-Korp Brandon Pisani ma tax dettalji dwar jekk Aquilina kienx taħt xi effetti ta' droga jew xi sustanza oħra meta allegatament seħħ il-każ. Fil-waqt li naqsu ukoll milli jagħti informazzjoni dwar jekk kienux investigati persuni relatati mal-għaqda li żagħżugħ kien membru tagħha. Ta' min jiġi notat ukoll li wara rapporti fuq il-medja, pulizija bdiet tinvestiga wkoll allegati fastidi illi l-istess Ebner Aquilina allegatament wettaq fil-konfront ta' diversi tfajliet.